Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi nida l-karattru tan-Nanna Kola waqt festa għeneb li saret il-ħadd 26 ta' Wissu fil-Pjazza tas-Siġġiewi. In-Nanna Kola hija karattru li nħoloq mill-Kunsill Lokali b'fondi li rebaħ bil-parteċipazzjoni fil-European Week for Waste Reduction. Fl-aħħar sena il-Kunsill Lokali ħadem sabiex żviluppa dan il-karattru li qed iwassal messaġġi ambjentali lis-Siġġiewin bilan li jitkattar l-arfin dwar il-ħarsin tal-ambjent. Waqt festa għeneb in-Nanna Kola waslet il-messaġġ tagħha flimkien mal-Kunsill Lokali ta' tfal li tkellmu dwar is-separazzjoni tal-iskart. Il-messaġġ kien fil-forma ta' poeżija li tirrakkonta n-Nanna Kola u li fiha tirreferi għal skart li għadu jintrema fil-kampanja kif ukoll għal bżonn li nħarsu l-ambjent. In-Nanna Kola ħeġġet biex isir użu mis-servizzi għal ġbir u separazzjoni tal-iskart li joffri l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Il-poeżija rakkuntata minn Nanna Kola tirreferi wkoll għat-ħawil ta' 550 siġra f'Wit Ħesri fis-Siġġiewi, inizjattiva tal-Malta Community Chest Fund u l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Tiġġimat illum biex tanħabbos għaddejt Wit Ħesri u għal xi ħaġa differenti fil-post imbagħad il-Maħfi President mis-Sintu u l-Kunsilliera ħawlu 550 siġra. Nanna Kola biex tanħabbos. It-tfal membri fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi komplew isaħħu l-messaġġ ambjentali tan-Nanna Kola billi fakru lil pubbliku kif għandna niddisponu minn prodotti bħal karti, bottijiet tal-plastik, bozzos, ħwejjeġ, karti u diversi affarijiet oħra. Jiena fl-iskun tal-ilma ġejt miktub fil-kampanja minn flok ġol-bolza l-griża biex niġi riċiklat. Żgur mhux post miegħu, ħudni mija fid-dar ibżar l-ambjent. F'kumment lil dan l-istazzjoni s-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit qalet li l-inizjattiva tan-Nanna Kola hija frott ta' ħidma li saret fil-passat, meta l-Kunsill Lokali irsista fis-sem tiegħu waqt il-European Week for Waste Reduction. Hi qalet ukoll li huwa ta' sodisfazzjon kbir li anke l-inizjattiva tal-Kunsill Lokali ta' tfal qed tħalli riżultat pożittivi fis-Siġġiewi, bit-tfal qed jipparteċipaw u jorganizzaw diversi inizjattivi edukattivi. Alessia Bsajla Żammit qalet li dawn iż-żewġ inizjattivi huma frott ta' Kunsill Lokali li jaħdem u jirsisti biex iħeġġeġ il-parteċipazzjoni ta' ċittadini ta' kull età, inkluż it-tfal, u li huwa determinat li jaħdem biex isaħħaħ l-edukazzjoni u l-ambjent fis-Siġġiewi. Festa għeneb tiġi organizzata kull sena mill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi u għalija attenda il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flimkien mal-familja tiegħu u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Clyde Pooley.